Is-settur tas-sajt lokali huwa mħasseb dwar it-timbru li nata mill-Unjoni Ewropea fil-kwistjoni tat-ton. L-industrija lokali ma tqis li hija msejsa fuq l-istess binarji tas-sajjieda kummerċjali barranin. Sajjieda xlukkajri li tkellmu ma' Favourite News esprimew id-diżappunt li qed jintefa' fuqhom it-tort tas-sajt eċċessiv tat-ton fil-Baħar Mediterran. Is-sajjieda Maltin mhux qed jaqblu li t-tort huwa tagħhom u qed jakkużaw li l-kumpaniji tal-akwakultura bħala l-esportaturi prinċipali tat-ton. Komplew jispjegaw li l-industrija tal-akwakultura lokali qed tixtri ton maqbut minn Franza u Spanja biex tesportaħ lejn il-Ġappun. Il-kwistjoni tal-kwota tat-ton inqalad dal aħħar hekk kif il-Kummissjoni Ewropea ħabret li mis-sena d-dieħla jista' jiġi projbit il-kummerċ internazzjonali tat-ton sabiex tiġi protetta l-ispeċi taħut mill-estinzjoni. Marco Carabot, President tal-Kooperazzjoni Nazzjonali tas-Sajd, fisser x'impatt tista' tħalli d-deċiżjoni tal-Kummissjoni fuq l-industrija lokali. Fuq is-sajjieda ħad tħalli impatt ħażin ħafna hux. Għax ħad effettwa l-inkam tas-sajjieda ħad naqsu b'madwar ngħidu aħna 80% żgur. Ussu l-biċċa l-kbira tal-familji tas-sajjieda Maltejja jgħixu mit-ton. Karabot qal li l-Gvern għadu ma kkuntattjax lil Kooperazzjoni Nazzjonali tas-Sajd dwar id-deċiżjoni tal-Kummissjoni. Żied jgħid ukoll li s'issa għadha ma saret l-ebda laqgħa bejn iż-żewġ naħat. Favourite News tkellem ma xi sajjieda li huma nkwetati ferm dwar il-futur tagħhom. Li jaqtalek rasek hekk, ħażi ħafna, meħna l-familja minn fejn għandna xogħol. Aħna niddependu fuq dawk ix-xaraj tat-ton. Is-sena tagħna. Jiena fuq il-kwestjoni tat-ton naħseb li l-inna qed jħaltuna mal-industrijali, aħna maħniex industrijali, aħna naħdmu bis-sunnara, aħna naħdmu artiġjanali. Aħna l-baħar ma nagħmlu l-ebda ħsara. Jekk tidħol dir-regola sejjeda Maltin jistgħu jaħarqu l-bastimenti l-għandhom u jżarmaw. Aħna diġà għandna l-istaġun tal-pixxi spat maluqal xarejn u għas-sena d-dieħla ħajkun maluqal 3 xhur u s-sena ta' wara l-erba' xhur. Issa jekk tidħol dej tat-ton, Is-sajjieda Maltin imutu bil-ġoħ. Aħna l-istaġun li fadlilna t-ton, l-lampuki spiċċaw. L-lampuki, l-istaġun tal-lampuki taqla mit-tlejra, mit-tellejra minnu baħri, għax madux flessibli għal-Malti. U jekk jispiċċa l-istaġun tat-ton, is-sajjieda Maltin iżar mawżgu. Minkejja li Favourite News talab għall-kumment tal-Ministru George Pulucino dwar il-kwistjoni, kellim għall-Ministeru għal li m'għandux xi jgħidilna aktar mill-istqarrija maħruġa nhar-erba. Fl-istqarrija maħruġa mill-Ministeru għar-Riżorsi u Affarijiet Lurali jingħad li jeħtieġ jinstab bilanċ bejn il-protezzjoni tat-ton u l-aspett ekonomiku tal-industrija lokali. Fir-reazzjoni tiegħu, il-kelliem ewlieni Laburista għall-Bidja u Sajd Joe Samut ħeġġeġ lil Gvern Malti biex jirreżisti l-pressjoni tal-Kummissjoni Ewropea u rrikonoxxa l-pożizzjoni li għall-Kummissarju Malti għas-Sajd Joe Borge. Il-kelliem Laburista qed jappella lil Gvern Malti biex iħares l-interessi tal-familji Maltin li jiddependu fuq l-industrija tat-ton għall-għajxien tagħhom.